Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Il-Kunsill Malti għall-Arti li qed jagħlaq 10 snin qed jingħata dera ġdida. Dan tħabbar waqt konferenza l-ħamis filgħodu fil-preżenza tal-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici fejn ukoll ġie żvelat il-pjantazzjoni li se jimxi miegħu il-Kunsill din is-sena. Hekk kif l-aħħar 10 snin raw li l-Kunsill Malti għall-Arti investi f'eċċess ta' aktar minn 28 miljun euro fi sforz biex jikber is-settur u jrendih bħala industrija professjonali u ekonomikament viabli, il-kap eżekuttiv Albert Marshall spjega kif sa ftit ta' snin ilu il-pajsaġġ kulturali lokali kien għadu fl-istadji tal-bidu tal-iżvilupp tiegħu. Filwaqt li issa qed jimxi l quddiem b'approċċ strateġiku komprensiv b'kunċett li għadu qed jissawwar. Marshall semma kif kulħadd qed jifhem li l-Kunsill mhux qiegħed hemm biex iħallel l-arti bħala xi ħaġa li wieħed jopera fiha bħala dilettant biss, imma dawn l-artisti jingħataw l-għodot kollha possibbli biex joħolqu wkoll karrieri minnha. Dawn kienu 10 snin intensivi ta' progress kontinwu. Il-kunċett ta' kif namministraw il-kultura tal-pajjiż inbidel twessa għaliex l-artist illum Malta għandu opportunitajiet kif qed taraw warajja, qed taraw warajja huwa simbolu ta' bib miftuħ beraħ għal min irid jaħdem fis-settur u l-Kunsill qiegħed hemm biex jiffaċilita karriera fl-arti. Waqt il-preżentazzjoni il-Ministru Bonnici semma diversi inizjattivi li ttieħdu għall-artisti u s-settur b'mod ġenerali, parrata ta' taxxa ta' 7.5% għal prattikanti kreattivi li jaħdmu għal rashom u tnaqqis fit-taxxa ta' 150% għal donazzjonijiet kulturali. Tkellem ukoll dwar l-aċċess taż-żgħażagħ għall-kultura permezz ta' inizjattivi bħal Culture Pass u kif din is-sena se jiġu investiti 7 miljun euro fil-programm ta' finanzjament biex kompli jiġi xprunat tkabbir sostenibbli fis-settur. Illum qed nimmarkaw 10 snin minn mindu twaqqaf il-Kunsill Malti għall-Arti bil-forma li għandu llum. Jekk hemm xi ħaġa tajba ħafna li wettaq il-Kunsill f'din il-ġenerazzjoni kienet illi kien l-inkubatur ta' ħafna u ħafna idejat u anka entitajiet sħaħ illum telqu jiġru għal rashom li jagħmlu differenza fis-settur kulturali. Għad fadal ħafna x'isir f'dan is-settur u aħna determinati li nkomplu nollu l-istandards tagħna u nkomplu impoġġu lill-artists u lill-kreattiv fiċ-ċentru tal-ħidma tagħna. Ġie spjegat kif din is-sena l-Kunsill Malti għall-Arti se jamministra 23 skema ta' finanzjament u 35 sejħa li jindirizzaw diversi oqsma relatati, inkluż il-promozzjoni tal-arti lokali madwar id-dinja fejn ukoll twaqqaf direttora ġdid li se jkun immexxi minn Annabel Stivala.